mal-gvern l-impigi zdidu b-1500 f-sena u d-dahlu nis tal-qalba tantu ek illi ħarġet statistika illum stess illi tajt illi fl-ewwel tliet xhur biss isimgħu din fi tliet xhur biss ta' din is-sena fl-ewwel tliet xhur biss in-nefqa fuq il-pagi tan-nies jaħdmu mal-gvern żdiedet bi 22 miljun euro. Għaliex aħna tal-Partit Nazzjonalista għalkemm m'għandniex il-mezzi finanzjarji illi għandu l-Partit Laburista illi għandu l-mezzi tiegħu bħala partit u għandu l-mezzi tal-Gvern ukoll illi qegħdin jinbuttaw għalkemm m'għandniex dawk il-mezzi aħna għandna il-qalb, aħna għandna qalbna kbira, aħna l-affarijiet nagħmluhom bil-qalb. Huma jagħmlu l-affarijiet għal tal-qalba, imma aħna nagħmlu l-affarijiet bil-qalb.